Mhix iġmielu x-xogħol fuq il-proġett tal-Junction tal-Marsa. Fil-waqt li għadha għaddejja l-ewwel fażi tal-proġett, jiġifieri twaqqih tal-fabbriki, inbdiet it-tieni fażi li fost l-oħrajn tinkludi li jgħaddu xi servizzi kif ukoll jitwessaw xi toroq. Dan kollu fisser li kien hemm xi devjazzjonijiet li daħlu fis-seħħ. Fost id-devjazzjonijiet ewlenin insibu dawk marbuta ma' triq Garibaldi. Dan għax triq il-gvern lokali hija magħluqa għal kollox fejn qed jgħaddu xi servizzi u triq se ssir mill-ġdid. Walter Portelli, il-perit responsabbli mill-proġett, spjegalna kif għal din ir-raġuni inħolqu żewġ rotot differenti. Issa min huwa nieżel Garibaldi u jixtieq imur lejn ħal-Ormi jista' jgħaddi minn ġol fabriki, mentri min ikun sejjer lejn il-belt jew inkella biex jaqbad il-mini ta' Santa Venera, aħna ħloqna rotta li tgħaddi minn triq il-Labor. Fil-fatt issa it-traffiku li qabel minn triq Garibaldi u triq il-gvern lokali kien ikollu jistenna biex joħroġ għal Aldomoro, issa jibqa' ħiereġ. Id-devjazzjoni ta' triq Garibaldi iva nista' ngħid li s-sitwazzjoni llum qiegħda għall-aħjar. Eventwalment fil-post fejn twaqqgħu il-fabbriki se jinfetħu xi korsiji oħra biex dan l-inkonvenjent ikompli jitnaqqas. Dan it-tibdil ifisser ukoll li dawk ħerġin mid-dwal ta' traffiku tal-Marsa lejn triq Garibaldi ma jkunux jistgħu jiksru lejn triq il-gvern lokali. Il-proġett tal-Junction tal-Marsa mistenni jitlesta fi żmien 3 snin u d-devjazzjonijiet u d-direzzjonijiet li hemm fis-seħħ mistennija jibqgħu fis-seħħ għal madwar 3 xhur. Miżura oħra li ttieħdet hi li l-bass lejn skolla f'din iż-żona issa ġew aċċessibbli għal kulħadd biex bekk l-andament ta' traffiku ma jitwaqqafx. Partikolari ta' min jinnota huma l-linji sofor li wieħed għandu jimxi magħhom qrib il-pont tal-Marsa li saru minħabba x-xogħlijiet fis-Central Strip. Fid-direzzjoni ta' Raħal Ġdid, it-traffiku qiegħed minn 4 korsiji qed inwaqqgħu ħal 3. Allura il-traffiku li jkun għaddej fuq il-bus lane irid jieqaf u jimmerġja fuq il-korsija tal-malġemp. Fil-fatt is-Central Strip qed tinqala biex it-traffiku li sejr lejn il-belt jgħaddi anke minnha. U hekk tinħoloq area fejn anke nkunu nistgħu nibdew ix-xogħol tan-naħa nibdew ix-xogħol mal-naħa tal-sports ground fejn hemmhekk isir twessih ta' triq u anki servizzi ġodda. Il-perit Portelli spjega li dan it-twessieħ se jfisser li diġà f'din it-tieni fażi tal-proġett se jibdew jiffurmaw anke karreġġjati apposta għaċ-ċiklisti li mbagħad jingħaqdu ma' oħrajn li se jinħolqu fit-tielet u l-aħħar parti. Intant it-triq li tgħaddi minn quddiem il-faċilitajiet sportivi tal-Marsa ingħatat kisja tarmak u għaldaqstant issaħħaħ l-aċċess bejn il-Marsa u ħal-Qormi. Il-perit Portelli spjegalna kif Transport Malta qed taħdem bil-galbu biex minkejja x-xogħlijiet u l-limitazzjonijiet ta' spazju f'kull pass ta' dan il-proġett jinħolqu passaġġi u toroq alternattivi biex kemm jista' jkun evitat li jeħel it-traffiku.